Tul dawn l-ewwel jiem tas-sena skolastika, l-istudenti tal-istituzzjonijiet f'livell postsekondarju terzjarju qed igawdu mir-riforma fis-sistema tal-Smart Card. Il-flus li qabel kienu jidħlu fil-kard issa jidħlu dirett fil-kont bankarju tal-istudent. One News taqsa lill-istudenti nfushom dwar x'jaħsbu minn din ir-riforma. X'aħseb fir-riforma tal-Smart Card li issa l-flus ħad jibdew jingħataw fil-kont tagħkom? Naħseb li hija idea tajba ħafna, aħjar milli kif kienet qabel. Iktar komda u għall-istudent naħseb li saba iktar faċli. Naħseb li hija ħaġa aħjar għaliex minflok inti qiegħda fil-ġokard u dejjem trid tmur ħabba ġo x'imkien biex tħallas biha, issa għandek il-flus tiegħek f'tiegħek u għandek il-kart tiegħek personali. Skont l-istudenti l-ikbar kumdità li se ġġib magħha din is-sistema hija li l-użu ta' dawn il-flus mhuwiex se jibqgħu marbutin ma' numru ta' ħwienet speċifiċi. Il-flus nistgħu nżawhom iktar liberi milli qatt qabel u ma nkunux limitati kemm f'affarijiet ta' stationery mhux kollha stationeries kollha kienu jaċċettawha u kemm f'affarijiet oħra relatati mal-iskola. Iktar ideali għaliex l-istudenti ħafna drabi xorta ma jonfquhomx b'tali mod li fuq affarijiet tal-iskola so ħajkun għal-użu aħjar pratikament. Ġifieri iktar ideali li n-nies jirċevu l-flus ġol-kart tal-bank biex kun jistgħu jonfquhom għal affarijiet li forsi jagħmluhom iktar ġid f'ħajjithom. Iżda mhux kulħadd jaħsibha xorta. Skont il-persuni, ma naħsibx li tajba li kull ma tanna 16 ġifieri u 17. Ma naħsibx li hija tajba li konna kien responsabilità tal-flus. Madankollu l-maġġoranza tal-istudenti daru konfidenti li huma responsabbli biżżejjed biex jonfqu b'mod għaqli is-somma mogħtija lilhom. Huwa fidmir l-istudenti li l-affarijiet jipprova jsomhom relatati mal-iskola. Bagħad irid jiġi minnek li l-flus tużhom f'mod tajjeb. Naħseb li persuna hija matura biżżejjed biex tonfoq il-flus f'affarijiet prattiċi.